Għaddej minn fażi f'Malta fejn għandna kriżi kemm fl-etika, fil-valuri u anke fil-femiet u fl-idejat. It-tabib Godfrey Farrugia twielet uwex ħaż-żebbuġ. Il-formazzjoni żagħżugħa tiegħu ħadda kemm fl-iskejjel tal-Gvern u f'tal-Ġiżwiti. Iżda wkoll mill-laqdiet tal-volontarjat li parteċipa fihom b'mod partikolari l-Scouts, il-Mużew u l-Każin tal-Banda. L-inkoraġġament u l-għajnuna eżemplari li tagħhom missieru David u ommu Rina għenuh biex isir dak li huwa llum, missier u tabib tal-familja. Godfrey Farrugia huwa meqjus bħala pionier tal-Kulleġġ Malti tat-tobba tal-familja. Illum il-ġurnata huwa wkoll għallim jallem il-prattika lill-istudenti fir-raba sena tal-kors tal-medicina u tobba oħra li jixtiequ jispeċjalizzaw f'dan il-qasam billi jmorru fil-klinika tiegħu u magħhom jaqsam din l-esperjenza. Godfrey, persli inti u Marlin it-tnejn involuti fil-politika. Kif issibu ħina xulxin? Tittamlu ħina xulxin. Tieqaf tajt dak il-ħin huwa tagħna, mhux se jieħdu xejn uħat issa biex ngħidu kollox. Ġieli jkun hemm xi pazjenta Godfrey ma tibhemx tagħmel, ċertu affarijiet ma jistennewx. Nuf dak il-każ biss li huwa jkun każ ta' ħajja u mewtu dal-affarijiet, ġibqija jekk ngħidu dak il-ħin huwa tagħna, jista' mhux jinqalep il-gvern su l-fers qajħil fuq għax tagħna jkun u mbagħad naraw wara. U xi tħobbu tagħmlu flimkien? Tħobbu nimxu flimkien, nħobbu niddiskutu suġġetti wkoll ta' gazzetti, ta' ġrajiet kurrenti. M'hemmx dubju l-festi, l-affarijiet kulturali. Affarijiet kulturali. Jiena nemmen li l-professjoni tagħna ġa għalmitna. Għalmitna ħafna kif għandna nsibu l-bilanċ bejn il-ħajja privata u l-ħajja pubblika. Sintendu mbagħad il-sem tagħna fil-ħajja pubblika b'mod partikolari fil-festi, fil-volontarjat, f'kwalinkwa oqsma, jiena kont anke rappreżentant f'diversi qaqdiet, sija jekk huwa union, sija jekk huwa l-università, sija jekk huwa NGOs oħra, talmek li toħloq dak il-bilanċ ġust. Kultant sintendi jkun hemm dawk id-diffikultajiet, ma nemmen li dawk id-diffikultajiet dejjem irbaħnihom bħal kwalinkwa familja oħra. Naħseb li intom it-tnejn l-unika koppja li qegħdin fil-politika. It-tnejn li aħna kun, jiena ġa kelli l-esperjenza meta kont ma' Jeffrey kont fil-kunsill eċetera. Ġifieri tidra ma' żmien time management isir parti minnek. Però where there's a will there's a way. Ġifieri jekk aħna nibqgħu nippjanaw l-affarijiet tagħna kif suppost użhom l-order of priorities sewwa, wieħed m'għandux ikun frustrat għax jixtieq jagħmel ħaġa u fax qed jagħmel oħra. Ovvjament eċċezzjonijiet dejjem se jkun hemm. Dejjem se u dejjem naħseb anke nies li mhumiex fil-politika u f'affarijiet oħra li ġast ikollhom ix-xogħol tagħhom il-familja, naħseb kulħadd ikun jixtieq li dejjem ikollok iktar ħin personali għalik. Insifru ħafna flimkien ukoll kemm waħedna wkoll kif ukoll bħala familja. L-iktar inħobbu morru ma holidays li huma iktar relaxed fl-Ewropa, morna wkoll numru ta' cruises. Dak huma affarijiet li dejjem iffaxxinawna għax iżżur tisbaħ f'pajjiż ieħor minn ġurnata l-oħra. U tfal, it-tfal narawhom li l-iktar ħaġa nistgħu intuhom hija din l-edukazzjoni kulturali li jżuru dal-postijiet differenti. Mbagħad fejn nkunu morna pereżempju fuq cruise, nkunu doqna il-ħajja tal-post u mbagħad ħalli nerġgħu mmorru. Ti tiftakar li meta nsifru kollha f'daqqa f'daqqa aħna disa ħankun. Konna min event. U kulħadd sa jkollu l-idea tiegħu. Allura cruise issolvi l-problema kollha. Min irid imur fuq l-art, min irid jibqa fuq il-vapur, min irid iddum salada fil-għodu. Xoltajb, għana biex naslu t-tur, se għallu għannamlu fil-għodu summit, ma l-breakfast summit, għara l-lum jemdaw, ġelment niddeċidu fuq talada, jemdaw, għammorru fejħan niddeċidu, naddu l-vot, u skont il-vot tal-maġġoranza tagħna. Di, u mbagħad nerġgħu pereżempju għal xi tfal kibru. Allura jekk kulħadd ħajmur rasu fuq xi ħinijiet niftehmu ħina issa ħanintaqgħu dal-ħina u biex niklu flimkien u niddeċidu sa. U mexxu minn hemmhekk. Jiġifieri workable tista' tirranġa. Avventuri fihom infushom, dejjem ikollna x'nirrakkuntaw meta niġu wara huma memorji sbieħ u nemmen li huma mumenti sbieħ tal-ħajja. Huma vera dak il-mumenti wkoll fejn nkunu kollha flimkien u fejn irid nerġa' żgħu, nieħdu l-enerġija. Spazju dak il-libertà tridu f'ħajtek.
li inti tħossok li il-ġurnata inni fissa tmexxik minn flok inti toqgħod iħin kollu b'time management fiss tiġri wara dak wara l-oħra. U li tieħu dak il-break żgħir mir-rutina ta' kuljum huwa importanti huwa xi ħaġa li hija b'saħħit anke. Terġa' tieħu l-enerġija mentali speċjalment. Użommu l-kuntatt kemm ma' xulxin kif ukoll mal-familja. Catching up. U fil-fatt meta jkun hemm xi problemi simmering eċċetera tara li fuq da meta tkun taħin fit-tul flimkien. Tarhom ħadd ikollu ċansi jitkellem iktar, jiżviluppa l-argumenti iktar u ħafna drabi ikunu vera therapeutic. Mhux għal tfal biss, għax tfal huma kbar. Imma rinna wkoll għax affarijiet li forsi ma tifhimhomx fin-nuqqas tal-ġirja tal-ħajja, imma ikollok iktar ċans li tieqaf, tisma' u dejjem toħroġ bil-dak kemm nixtieq noħloq aktar ħin għalina, ġifieri inti bdejt bil-mistoqsija kif issibu ħin għalikom. Insibu ħin għalina ma qatmu biżejjed, speċjalment tal-mal-familja. Qatmu biżejjed. Kuna ċana għalik. Godfrey, inti għandek rabta kbira mal-festi u tgħin ħafna fil-festa ta' ħaż-żebbuġ. Kemm hija importanti l-kultura u t-talent fil-bniedem? Le, l-kultura u t-talent huwa parti integrali mill-bniedem. Kull bniedem jipprova juri u jesponi ħilitu kemm bissemm tiegħu fil-volontarjat jew inkella b'mod artistiku. Jiena ma ħsibx li jinbiss u mvolut fil-festi anke Marlin indirettament u naħseb it-tnejn flimkien nimxu flimkien. Hemm is-sens ta' identità, identità fil-komunità. Jiena l-iktar li jaġġibni huwa meta niġu għal-gażini tal-banet għall-laqdiet tal-armar, meta niġu għall-kmamar tan-nar, is-sens of belonging. Dik hija xi ħaġa li hija unika għal-Malti li inti tħossok tipparteni x'imkien, li l-gażin jisuq it-tieni dar tiegħek. U għalhekk dik il-ħeġġa kollha, dik il-motivazzjoni kollha għalfej il-Maltin għadhom jagħti. Inti semmejt il-gażin Badda San Filip. Gażin Badda San Filip għeni fil-formazzjoni tiegħi bħala żagħżugħ, bħalma għeni wkoll l-scouts fil-formazzjoni bħala żagħżugħ, kif ukoll l-iskola, kien hux l-iskola primarja ħaż-żebbuġ stess jew inkella l-Ġiżwiti biex inkun għalmun il-motto to be a man of others biex nagħti servizz ħadd ieħor. Imma daw kollha ġnu persuna fija li huwa dak li tara llum fija. Il-festi huma xi ħaġa integrali mill-kultura Maltija huma il-qalb ta' dak li huwa Malti. U dak li huwa sabiħ dwar il-festi. U apparti faqdiet oħra inti s-segretarju tal-Pirotecnica ta' Malta. X'għandu bżonn isir f'Malta biex ikompli jsir il-lob ta' nhar iżda jkun hemm inqas inċidenti fatali? Apparti segretarju tal-Aqda Pirotecnica Malti jien ukoll president tal-Aqda tal-Armar tal-Festi fit-Toro. Isem twil imma jkopri fuq skala nazzjonali l-armar innifsu. Huma żewġ qaqdiet li huma ħafna l-qalbi u wkoll jien president onorarju ta' tliet qaqdiet bandistiċi oħra. In-nar huwa xjenza u barra huwa xjenza huwa arti. Hija xi ħaġa li tolqot is-sensi tagħna kollha minn kull aspett, jekk hija x-xamma, t-toma, id-dera, d-dexa, il-ħoss. Hija xi ħaġa li bħala arti mustassiba mkien fejn joqtulek il-ħames sensi jinnifisom. Sintendi n-nar hija bħala kimika hija tossiku u hija splossiv. Allura trid tippreveni llum il-ġurnata il-mod kif anke l-korsi qegħdin jiġu indirizzati qegħdin jagħmlu li mal-min tan-nar biex ikollna iktar practice management aħjar u iktar safe. Illum in-nar huwa s-salvagwardjat ukoll bil-liġi tal-isplussiv ukoll bil-liġi tas-saħħa tas-sigurtà fuq ix-xogħol. U għaldaqstant naħseb li waħda mill-affarijiet li qiegħda tagħmel huwa li tippromovi n-nar minn dan l-aspett b'mod edukattiv u s-simposium internazzjonali fejn ospitajna il fuq minn 50 pajjiż f'Malta dan l-aħħar huwa xhieda ta' dan kemm aħna qegħdin nipprovawmu n-nar minn dan l-aspett. Sintendi wieħed irid jimxi skont ir-regola. In-natura toħloq ir-regola, il-kimika hija dik li allura tittosserva u l-ebda kamra tan-nar hija laboratorju. Hekk wieħed iżomm dak il-prinċipju li kamra tan-nar mhux laboratorju. U kull kimika meta titħallaq ma' oħra toħloq dak ir-riżultat u xejn aktar, mela il-periklu jekk timxi skont prattika li hija sigura jintela.
Għandura b'ta kbira mal-festi u jati sem għawwi fil-festa ta' San Filip f'Ħażebbuġ. Illum il-ġurnata Godfrey Farrugia huwa President Onorarju ta' żewġ soċjetajiet tal-banda u jokkupa wkoll karigi ta' President tal-Aqda Nazzjonali tal-Armar tal-Festi fit-Toroq li huwa kien il-fundatur tagħha u s-Segretarju tal-Aqda Pirotecnica Maltija. Godfrey Farrugia kien sindku indipendenti ta' Ħażebbuġ bejn l-1993 u s-sena 2000. U għabniedjan down to earth, jafu mul ħafna ma' n-nies bħala tabib, mul super xej u tajjeb ħafna fil-professjoni li tkun inti ħabib mal-poplu, għaliex mux bizziet li inti tkun taf il-kotba, mux bizziet li inti tġib il-laurea, mux bizziet li inti tkun akademiku, trid il-prattika. U fil-prattika trid tkun taf tagħmilha ma' n-nies. Il-kotba u l-esperienza imorru flimkien, waħda trid lill-oħra. U Godfrey għaraf għadi, jien mill-osservazzjonijiet li dejjem għamilt jien tiegħu dejjem għaraft li huwa jikkombina dawn iż-żewġ aspetti li huma fundamentali biex ikollok suċċess. Mela teknikament jiena naf li Godfrey jista' jagħti kontribut jekk jiġi elett. Għaliex? Għax jekk Godfrey jiġi elett fil-Parlament, Godfrey professjonalment, teknikament fejn tidħol il-mediċina, jista' jagħti kontribut kbir għal-liġijiet u għall-policies fuq il-mediċina u suġġetti tematika anċillari, suġġetti li għandhom xi jasmu mal-mediċina, dik l-ewwel waħda. It-tieni ngħid, Godfrey għandu plus. Godfrey mhuwiex biss bniedem tekniku, mhuwiex biss bniedem professjonali, huwa bniedem ta' kultura. U dik hija importanti, għax hawn diversi tobba li mhumiex ta' kultura, ma Godfrey għażel ukoll li jodos jiskandalja il-qian tal-kultura. Godfrey huwa bniedem li jaqra mhux biss fuq il-mediċina, imma jaqra wkoll fuq l-istorja, jaqra ħafna fuq il-kultura in ġenerali, kiteb fuq il-ħar ta' Ħażebbuġ speċjalment, nafu kemm għamel żmien jagħti kontribut fil-kumitati. Kull bniedem huwa politiku, jiena nemmen li l-politika r-ruħ tagħha, ċ-ċentru tagħha huwa d-dinjità tal-bniedem. U għaldaqstant, permezz tad-demokrazija, permezz tar-rieda tal-poplu, jiġi jgħid dak il-partit li bis-saħħa tal-governanza tiegħu jitwettaq dak il-programm li huwa utli għall-ġid nazzjonali u għall-ġid il-poplu. Għaldaqstant l-hemm mill-politika hemm il-ħajja ta' kuljum ta' kulħadd. Ir-rabta tiegħi mal-Partit Laburista għalkemm issa li kandidat għal ftit xhur mhux ħażin, hemm ilha ġejja u evolvit bil-mod il-mod. Bdejt l-ewwel bħala sindku indipendenti lura fil-1993, minn hemm imbagħad bis-saħħa ta' Marlin li biex ngħidlek hija l-aspirazzjoni tiegħi fil-politika, jiena involvejt ruħi anke fil-kampanja tagħha. Minn hemmhekk jiena involvejt ruħi anke fil-Parlament, kont inwassal nilta' ma' dak u mal-ieħor. Jinkitbu artikli, kun hemm television debates, minnha ma trid tibda tinvolvilek innifsek iktar. U wasalt fil-punt fejn illum il-ġurnata ir-rabta tiegħi mal-Partit Laburista hija waħda naturali, inħossa fija u nemmen li bil-kredibilità li għandu l-Partit Laburista aħna sa naslu u waslu. Għaliex pjuttost tażilt issa li tikkontesta l-elezzjoni ġenerali? Ġieli kien hemm ħsibijiet fejn tajt nikkontesta issa u l-mument waqtu. Issa jien bniedem matur għandi l-età tiegħi, ħajti hija stabilita, nies jafuni, imma naħseb dal-mument huwa kruċjali. Dal-mument ħassejt li pajjiżi l-Partit Laburista sejjaħli biex jien nutilizza l-ħila tiegħi iktar, biex jien ikun vera ta' servizz għal ħadd ieħor. U kien dan il-mument ngħid insemmi dal-mument, għax bħalissa għaddejjin minn politika li biex ngħidlek kważi hija diżonestika, diżonesta u mhix hekk biss imma hija skorretta. Għaddejjin minn fażi f'Malta fejn għandna kriżi kemm fl-etika, fil-valuri, u anka fil-femit u fil-dejat. U dan huwa l-mument opportun fejn bis-saħħa ta' nisġodda bħali nistgħu nagħtu l-kontribut fil-politika
u mhux biss insaħħu l-Partit Laburista. X'hemm bżonn isir f'pajjiżna biex il-qasam tas-saħħa jitjieb? In-nuqqas tal-mard ma jfissirx li inti bniedem b'saħħtek, trid tkun b'saħħtek kemm fiżikament, mentalment u soċjalment. Allura s-saħħa tiġbor il-bniedem sħiħ, tiġbor il-bniedem fil-familja u fil-komunità. Is-saħħa hija dak kollu li għamilna persuni dejjem tagħna nfusna. Allora meta jien nħares bħala tabib lejn is-saħħa, jien nħares lejn dan kollu. Mhux biss ir-riċetta tiegħi tal-mediċina jew il-kelma ta' mistrieħ il-moħħ meta jkollu l-pazjent. U waħda mir-raġunijiet għalfejn anke ħriġt fil-politika hija li sirt irrealizzajt iktar minn qatt qabel li hemm ġew fil-klinika kultant ma nistax infejjaq il-mard jekk jien ma nfejjaqx l-ambjent hemm barra. U l-ambjent huwa dak kollu li jiġri madwarna. U kien propju għalhekk għalfejn jiena dħalt anke fil-politika minn dan l-aspett. S'intendi fil-qasam tas-saħħa hemm ħafna xi ranġa ruħu. L-iżball kruċjali li sar huwa li s-saħħa primarja, jiġifieri dik is-saħħa tal-komunità, u s-saħħa sekondarja, dik is-saħħa tal-isptar, ma ġewx evolviti b'mod pari passu flimkien dawn l-aħħar 20 sena. U ħabba fekk inħolqu diskrapanzi li jiġdu kemm nuqqasijiet ta' maniġjar sew fis-saħħa primarja u b'mod iktar partikolari fis-saħħa sekondarja. Għax dawn it-tnejn iridu jimxu bħala katina flimkien meta jiġi żviluppati. U din hija waħda mill-ġerħiet li pajjiżna u l-poplu Malti sfortunatament qiegħed ibati minna. Minnaħa l-oħra, x'hemm bżonn isir fil-qasam tal-kultura? Jiena għalija l-kultura hija l-qalb tal-poplu. Kull nazzjon jintaraf minn tliet pilastri: il-lingwa, in-nisel, ir-razza minn fejn ġej, u mill-aspett kulturali. Allura il-kultura tagħti identità ta' skemm jagħti l-isim Malti u n-nisel tagħna. Jagħtik dik l-identità li tarfek bħala Malti. Illum id-dinja globalizzata. Illum aħna parti mill-Ewropa, integrati hemm, imma qatt m'għandna nitilfu l-identità u niftaħru li hemm Malti, ta' skemm jien kbur li hemm Malti, għax inkella nintilfu. Aħna fortunati. Aħna l-unika gżira fil-Mediterran li huwa nazzjon. Jekk tħares li gżejjer l-oħra b'xi mod, jew m'għandhomx il-lingwa tagħhom, jew mhux nazzjon, jew inkella m'għandhomx dak l-aspett kulturali li huwa awtentiku bħal ta' huwa Malta. Allura għandna ħafna, għandna ġawra, għandna patrimonju rik, għandna patrimonju għani, għandna xi ħaġa li għandna niftaħru u jkollna l-orgoglju dwarha u għandna nogħżu. Allura jridu noħolqu l-bilanċ bejn dak li huwa tradizzjonali u dak li huwa modern. Ma jistax ikun nintilfu f'elitiżmu u ħabba fekk naraw dak li huwa Malti u ngħidulu li huwa superflu. Allura il-kultura għalija huwa jien. Il-kultura hija xi ħaġa ħajja u dinamika u bisħieħ dawn l-aħħar 20 sena ħdimt fiha b'mod volontarju u dejjem kull mezz għamilt ħilti biex insaħħaha. Fil-qasam tal-Kunsilli Lokali, kif tħares li triq għal qudiem? Jiena għamilt iktar minn seba' snin, ftit iktar minn seba' snin bħala sindku tal-lokalità ta' Ħażebbuġ, kienet fil-bidu. Kien hemm ħafna problemi fil-bidu sakemm wieħed jingrana. Niftakar dħalt f'uffiċċju mingħajr mejda u mingħajr siġġu. U minn hemmhekk ħriġna li kellna mhux biex dak kollu li jeħtieġ kunsill, imma ħaddimna kuntratti ġodda għall-ewwel darba. Sewwa kellu l-iskars, kawwa kien xi maniġġar tat-toroq. Il-Kunsill Lokali m'għandu qatt ikun paravendu tal-Gvern ċentrali. Il-Kunsill Lokali huwa tarka taċ-ċittadin. Jiena naqbel ħafna mal-Kunsill Lokali għax huma devoluzzjoni tal-poter. Bis-saħħa tagħhom l-eru tas-soċjetà jistgħu mhux biss ikollhom dak is-servizzutli fil-lokalità tagħhom, imma jkollhom dik lajta li s-sista twassal fuq rappresentazzjoni iktar kbira. U barra minn hekk ikollhom dik lajta li tista' tuża leħenhom anke meta jkun hemm diffikultajiet ma' awtoritajiet ċivili.